Inselmilkom jiena Karl Kembri nilqakom għal edizzjoni speċjali ta' Antenni Sospettużi fejn se nitkellmu dwar il-memorja ta' Defni Caruana Galizia. Defni li nqatlet f'dan ix-xahar 6 snin ilu biex inkunu eżatt fis-16 ta' Ottubru 2017. Miegħi għandi lil Klera Zoppardi, awtriċi u kollega tiegħi fuq il-Kumitat ta' PEN Malta. Kler ħejjiet ktieb speċjali li se jitnieda nhar it-tnejn 9 ta' Ottubru huwa ktieb tifkira. Ktieb ta' versi, poeżiji minn Malta u barra minn madwar 10 pajjiżi differenti, miktuba speċifikament sabiex ma ninsewx. Ma ninsewx li 6 snin mill-qtil tagħha għadha ma seħħit ġustizzja ma' Defni u mal-familja tagħha. Ma ninsewx li 6 snin minn meta tpoġġiet il-bomba fil-karozza tagħha, il-mafjużi u l-kriminalità organizzata għadhom qed jorqdu fl-istess sodda mal-uffiċjali ta' Kastilja fl-uffiċċju tal-Prim Ministru b'impunità assoluta. Ma ninsewx li l-korruzzjoni rampanti li kixfet Defni għadha għaddejja bl-iktar mod sfaċċat, bl-iktar mod offensiv fejn il-Prim Ministru innifsu qed jiskuża l-Ministri u l-awtoritajiet korrotti taħtu. Ma ninsewx li r-riformi meħtieġa kruċjali sabiex ikollna verament il-protezzjoni tal-ġurnalisti, il-kittiba u l-attivisti, kif ukoll il-protezzjoni tal-libertà tal-kelma għadhom fil-friża għaliex il-Prim Ministru Robert Abela ma jridx imexxihom. Kler, dan huwa ktieb importanti li ħdimt fuqu inti flimkien ma' Mirjam Kalleja Xo, kollega oħra fuq PEN Malta, bħala monument letterarju għal Defni. Għajdilni żjed fuqu. Ekku, Karl, nibdew billi ma ninsewx, ġifiri dan il-ktieb PEN Malta ħasset il-bżonn li tagħmlu għaliex irridu nuru li Defni Caruana Galizia ma ntesitx, irridu nuru li x-xogħol kollu li għamlet m'għamlitux għal xejn. Sewwa, irridu nuru li għadha magħna. Inti poġġejt ħafna kliem sabiħ ta' ġurnalista li int u f'daw il-versi hemm ħafna kliem sabiħ daqs tiegħek u iktar imma forma ta' poeżija. Sewwa ġifieri flok bil-mod ġurnalistiku tiegħek ħanajtek dawn huma issa poeżiji. Imma tajjeb li nfakkar Karl minn fejn ġie propja dan il-proġett għaliex sena wara l-qtil ta' Defni meta l-attivisti kienu qed imorru kuljum quddiem il-qrati Maltin u jpoġġu x-xemat u l-fjuri u r-ritratti tagħha. U kuljum l-awtoritajiet kienu qed ineħħuhom sewwa u nerġgħu Ordni tal-Ministru Owen Bonnici ħalli nsemmu n-nies, Eżatt, ġifieri din bdiet isseħħ ta' kuljum. PEN International ħassew il-bżonn li allura jagħmlu monument li ma jitneħħiex. Jagħmlu monument li jibqa' dejjem, li ħadd ma jista' jiċċensurah, ħadd ma jista' jiġi u jiddikjara le hawnhekk ma jistgħux ikun hawn fjuri jew le hawnhekk ma jistax ikun hawn xemat. Sewwa. U minn hemm ħarġet dissejħa l-poeti barranin issa anke nsemmu xi ftit minnhom li hemm f'dan il-mafkar f'dan il-ktieb. U tellawhom online. Sewwa ma dik kienet l-ewwel ħaġa li deret, l-ewwel versi li deru bħala mafkar li vera jistgħu jibqgħu hemm ħadd ma jista' jikkanċellahom, ineħħihom. U mbagħad minn hemmhekk PEN Malta ridet tikkontribwixxi għal dan il-monument, dan mafkar da tribut insejħulu li trid, u ħarġet issejħa għal poeti Maltin. U kif il-fatt kellna numru ta' poeti Maltin li kitbu biex il-poeżiji tagħhom biex jidħlu f'din il-ġabra. F'dik il-fażi, Karl, tajjeb li nsemmi wkoll li Lizzie Eldridge li kienet magħna miegħi u ma' Mirjam u għamilna dik ix-short listing ngħidula le ġifieri l-għażla tal-liema naħsbu l-aħjar poeżiji jidħlu f'din il-ġabra. U mela ħejjejna l-ġabra u l-ġabra vera it-tellat online. Għaddew is-snin issa sa dan it-tant u s-sena l-oħra PEN Malta ħasset li għandna bżonn xi ħaġa iktar tangibbli issa, xi ħaġa li mhux biss qiegħda online imma xi ħaġa ħad tibqa' f'idejna. Allura għedna iva tajjeb mela daw il-poeżiji għandna nippubblikawhom ħalli PEN Malta jkollha anke l-ewwel pubblikazzjoni tagħha u biex jieraq fis-6 anniversarju mill-qtil ta' Defni u biex jieraq tribut sewwa lil Defni Caruana Galizia. Minn hemm imbagħad applikajna l-fondi, ħadna l-fondi tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, jien u Mirjam editjajna sa din id-darba mhux għażilna biss, mela editjajna l-poeżiji anke xi poeżiji ġodda Karl li kienu ntbagħtu lil PEN Malta, daħlu wkoll fil-ġabra u nhar it-tnejn sa fl-aħħar issa ħanniedu din il-ġabra. U
kemm qed nitkellmu madwar poeżiji u poeti minn madwar id-dinja? Numru ta' poeziji ġifieri għandna xi 64 faċċata, bħala poeti, bħala pajjiżi għandna minn 10 pajjiżi differenti. L-ikbar huma l-Maltin, imma għandna numru ta' Irlandiżi, Ingliżi, Ġermaniżi, għandna l-Sloven kittib ċelebri Novak, Boris Novak, għandna mill-Kroazja, mill-Awstralja, mill-Friżlandja, mill-Portugal, ġifieri iva, hemm numru sabiħ ta' poeti li qed jiktbu Karl. Isni provajt nikkategorizzhom mela għandna numru ta' poeżiji li huma dwar il-mument, il-ġurnata sewwa. Per eżempju, Novak jagħmel xi ħaġa vera sabiħa jqabbel dan il-mument ma' logħba tal-billiards. U l-persuna li ħadd tolqot il-boċċa jew l-lik jew xi sejħula, isa dik il-persuna li qed tistenna biex tafas il-bomba, ħalli tisplod il-bomba. Mela hemm numru ta' poeżiji dwar il-ġurnata, dwar il-mument, dwar Ottubru, dwar il-jum 16. U mbagħad hemm numru ta' poeżiji dwar Defni li qed jiċċelebraw lil Defni bħala eroj ukoll. U hemm numru ta' poeżiji, Karl, interessanti ħafna dwar Malta, dwar il-mod ġdid nistgħu ngħidu ta' kif se nibdew nirrakkuntaw l-istorja ta' pajjiżna. Li nbidel f'daqqa waħda għax sar Malta ta' qabel il-bomba u Malta ta' wara l-bomba. Malta qabel u wara Defni. Dik hija r-realtà li qed niffaċċjaw li hija wkoll ħaġa sabiħa immens milli qed tgħid inti illi min ipprova jsikkita fil-verità għajjem dulluvju ta' vuċijiet minn madwar id-dinja li was probabbli qatt ma tkellmu dwar Malta jew forsi bil-kemm kienu jafu fejn hi Malta. Imma naħseb dan il-mafkar huwa parti wkoll minn dak il-proċess li nkomplu ngħidu bil-garġi kollha li għandna dwar din is-sitwazzjoni. Defni in-nuqqas ta' ġustizzja imma anke il-kontinwazzjoni, il-konsistenza li għandna fil-korruzzjoni fin-nuqqas ta' libertajiet tal-kelma tal-espressjoni. Claire, kif jistgħu issemmija jakkwistaw kopja ta' dan il-ktieb? Mela, nhar it-tnejn hemm it-tnedija, u inti żgur ħatati iktar dettalji dwar it-tnedija, ġifieri min imur għal din it-tnedija jista' jixtri kopja minn hemm. Mill-bqija il-ktieb ħajkun ippubblikat mill-Klabb Kodba Maltin, u allura jista' anke jibgħat lill-Klabb Kodba Maltin u nittama li ħajkun fil-ħwienet ewlenin, Karl. Jiġifieri wkoll. Ekku, fil-fatt, grazzi Claire, grazzi ħafna ta' din l-ispjegazzjoni kollha. Infakkarkom il-ktieb se jitnieda nhar it-tnejn 9 ta' Ottubru fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Grand Hotel Excelsior il-Florjana. Hija pubblikazzjoni ta' Pen Malta u Mitzi Books, Klabb Kodba Maltin, flimkien ma' Pen International u bil-għajnuna tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Nimmaġina eventwalment wara t-nedija wkoll nies jistgħu jikkuntattjawna bl-email u nkunu nistgħu nkellmuhom dwar kif jakkwistaw kopja. Però inħeġġu n-nies jattendu, inħeġġukom tattendu tirreġistraw, kull ma tridu tagħmlu tirreġistraw l-interess tagħkom billi tibagħtu email lil admin@midzibooks, MIDSEA Books, admin@midzibooks.com. Claire, grazzi li semmija saħħa u narawkom nhar it-tnejn. Grazzi ħafna.